Il-Prim Ministru Robert Abela żar diversi postijiet f'Għawdex matul il-ġurnata tal-ħamis, fejn iltaqa' ma' negozjanti, rappreżentanti tal-Kunsill Lokali tar-Rabat u ħaddiema u residenti f'Dar Emmaus. L-ewwel waqfa kienet f'Eman Patissier, negozju tal-familja li ilu jopera għal 33 sena. Il-Prim Ministru faħar il-kuraġġ u l-ispirtu intraprenditorjali tal-familja filwaqt li sostna li negozji bħal dawn joħolqu opportunitajiet ekonomiċi u jsaħħu l-identità tal-komunitajiet Għawdxin. Aktar tard Dr. Abela u l-Ministru għal-Għawdex Clint Camilleri iltaqgħu mal-Kunsill Lokali tar-Rabat immexxi mis-Sindku Brian Azzopardi. Matul il-laqgħa ġew diskussi l-prijoritajiet tal-lokalità u l-kollaborazzjoni bejn il-Gvern u l-Kunsill Lokali. Il-Prim Ministru enfasizza rwol importanti tal-Kunsilli Lokali fit-titjib tal-kwalità tal-ħajja tar-residenti. Iż-żjara ntemmet f'Dar Emmaus, ċentru li joffri kenn u appoġġ lil persuni bla saqaf fuq rashom u vittmi ta' vjolenza domestika. Dr. Abela ltaqa' mal-ħaddiema tal-Fondazzjoni Ken u Tama u tal-Fondazzjoni għal Servizzi ta' ħarsien soċjali li kuljum jaħdmu biex jgħinu lir-residenti jerġgħu jibnu ħajjithom b'mod indipendenti. Bejn l-2022 u s-sena li għaddiet il-Gvern daħal fi ftehim ta' aktar minn €900,000 ma' Dar Emmaus. Dan l-appoġġ qed jitkompla b'investiment ieħor ta' aktar minn €565,000 għas-sentejn li ġejjin. Il-Prim Ministru qal li l-investiment f'Għawdex għandu jkopri kull aspett tal-ħajja tal-Għawdxin mill-appoġġ lin-negozji u lill-kunsilli lokali sal-għajnuna lil dawk l-aktar vulnerabbli fis-soċjetà.